Najdu x'ngħidu bil-flus timxi l-qoddim mhux vera fil-ħajja tal-lum, il-flus huma meħtieġa u bżonjużi. U allura xtaqt niddiskuti propju dan is-suġġett għaliex ngħidu x'ngħidu ħafna minna fil-maġġoranza assoluta tal-poplu dinji jaħdem biex ikollu l-flus ħalli jkun jista' jgħix. Issa min idaħħal ħafna, min idaħħal inqas u min idaħħal ftit u min ma jdaħħal xejn ukoll. Għaliex għandna ħafna nies li huma bil-ġuħ fid-dinja u aktar nies illi mhumiex komdi milli hawn nies li huma komdi. U mbagħad hawn nies illi tant kemm huma komdi u b'saħħithom li għandhom il-ġid daqs li kieku għandek nofs id-dinja pereżempju, tista' timmaġina. Okej, nilqgħu magħna lill-President tal-Aħmadija Musulmana Lilliaq Ahmed Attif. Merħba ħabib tiegħi. Grazzi ħafna u għall-istedina tiegħek mill-ġdid. Insellim lilek lill-ħabib tagħna kien għat-tard u anke l-ispettaturi kollha ta' dan l-istazzjon. Thank you. Inti ħabib tiegħi merħba. Grazzi. Il-mindset tiegħi. Darba oħra tal-istedina, illum naqra differenti, ma xi ħadd differenti illum. Int qajt miegħu konna. Għajna Iva ma nafx xi milit li għadha jew milit ta' qabel. Ta' qabel nasab xi żewġ. Mela. Għaxina nħobna dak il-program fil-miliet nħobna mill program nlaqakom fil-imkienek, nitkellmu fuq affarijiet. Mela. U kif ħan nitkellmu llum wara kollox? U m'għandix dubju li ħatkun konversazzjoni interessanti ħafna. Attiv, il-bniedem isu dejjem irid. Issa mhux b'mod egoistiku, ma għax irid jgħix. Il-formola hija dik taħdem jew tara kif ħatakwista l-flus biex inti tgħix, issa tgħix ħajja normali, tgħix ħajja daqsxejn aħjar minn dik normali jew kellha tgħix ħajja ta' miljonarju kif hawn ħafna nies fid-dinja. Karl, Alla jgħid fil-Koran imqaddes la biżikrillahi tatma'innu l-qulub. Ifisser li mingħajr it-tifkira u l-imħabba ta' Alla l-qulub tal-bnedmin ma jistgħux ikollhom sodisfazzjon u kuntentizza. Darba tfal u żgħażagħ kienu jiddiskutu xi punt għax kellhom xi kienu jgħidu l-għana hija tajba, l-oħrajn qalu le l-għarfien u edukazzjoni hija aħjar. U kien hemm diskussjoni bejniethom tajba biss. Il-mexxej tal-Komunità Aħmadija, il-fundatur Ħażret Mirza Ghulam Ahmad paċi tkun miegħu, kien jisma' din id-diskussjoni imbagħad ġie għand it-tfal u qal ismaw żgħażagħ la ġid u lanqas għarfien huma tajbin. Jekk m'hemmx il-grazzja u l-barka ta' Alla magħhom. Qal li l-barka u l-grazzja ta' Alla hija dejjem aħjar. Għaliex? Għax ħafna drabi naraw li persuni għandhom teżori tal-flus. Imma ikollhom xi mart kroniku imbagħad ma jistgħux igawdu minn dak il-flus. L-għana rikezzi li għandhom. Hemm nies li għandhom l-aqwa għarfien, għandhom ċertifikati immens. Imma jiġri xi ħaġa xi mard li iġenninhom. Allura dan ifisser li anke jekk il-bniedem għandu kollox, jekk huwa vojt il-bod mill-barka u l-grazzja ta' Alla, ma jistax igawdi dak. Jien bil-lingwa Maltija għandna frażi vera sabiħa li tuġobni li il-flus huma għaddejja tajbin iżda sidin ħażina. Il-flus huma għaddejja tajbin iżda sidin ħażina. Jiġifieri, sakemm il-flus hemm biex ġajna biex jisservi lilna bħala bnedmin huwa tajjeb. Imma meta jiġi l-mument meta il-bniedem jibda jisservi lill-flus dan huwa ħażin. U meta il-bniedem ikollu ħafna flus u jsir il-sir tal-flus u jibda jisservi il-flus minn flok il-flus jisservu lilu. Dak naraw fid-dinja.
Għalhekk il-Qaddis Profeta Muhammad paċi tkun miegħu qal li ghina an-nafs ghinaw an-nafs. Jiġifieri il-ġenerożità hija mhux tal-flus, jew il-bniedem jekk għandu ħafna flus dan ma jfissirx li huwa ġeneruż. Il-ġenerożità tibda mill-qalb. Ħafna drabi nawr il-bniedem għandu flus żgħar vis, imma ġeneruż vis. Il-bnedmin naħa l-oħra għandhom miljuni imma ma jridux biex jagħtu biċċa. Karl, permettili biex nirrakkonta l-istorja żgħira li darba rajt fuq media soċjali. Kien hemm tifel li kien ibih te, naseb kien fi xi naħa tal-Pakistan x'imkien jew Afganistan. U xi ħadd mar għandu għalli m'għandix flus imma għandi bżonn biex nieħu kikra te. Imma qabel għalli sakemm inti hawnhekk, għalli jien hawnhekk għal satejn, għalli kemm flus jew kemm kellek biex tbih kemm beħejte? Il-te. Għalli xejn issa. Ma biħ xejn. Xejn. Għalli li imma jien iridu kol biex nieħu kikra te imma m'għandix flus. Għalli ma ġara xejn. U offra lilu kikra te level klient u anke bla flus. U dakin mar minħabba raġuni. U imbagħad tkellem miegħu li għalli jien ġejt biex nittestijak. Kont naf li ma kellekx flus illum għal satejn inti tistenna u ħadd ma ġi għandek u jien ġejt u anke ma tgħidlek tlabtek biex itjuli b'xejn. B'xejn. Imbagħad qal li u taħ kważi flus mhux ħażin minħabba l-ġenerożità u qalb ta' dev tiegħu qal li dan huwa mhux reward imma bħala apprezzament li kont taf li għandek bżonn il-flus. Ma meta kelli bżonn inti offrejt. Għalhekk dan hija apprezzament. Dik hija talima. U imbagħad taħ flus biżejjed ħafna li mhux kien biżejjed għal ġurnata imma anke għal xahar. Jiġifieri dan juri hemm żewġ lezzjonijiet. Li dawk in-nies li għandhom inqas huma dejjem hemm biex jgħinu lil ħadd ieħor. Il-flus ma jagħmilna ġenerużi imma qalb tajba jagħmilna ġeneruż. It-tieni, meta l-bniedem ikun ġeneruż jibbenifika iktar mhux inqas. Ħafna drabi nies jaħsbu li jekk nagħti dak li għandi lil ħadd ieħor, possibbli għada jew pitada insir fqir. Le. Meta nagħtu b'raġuni u intenzjoni tajba fl-imħabba ta' Alla u ma jħallix dak biex iħassar that does not count quddiem Alla u jippremjah li dak il-bniedem mhux b'darba jew darbtejn. Fil-Qur'an imqaddes Alla jgħid li Alla jippremjah dawk in-nies 700 darba iktar. U għal dawk li Alla jħobb m'hemmx limiti. Jiġifieri sa 700 darba huwa garantit imma jekk Alla jixti anke jista' jagħti iktar. Imma hemm irid biddispjega ħafna drabi n-nies jgħaddu jien tajt euro lil xi ħadd u fil-lejl sal-lejl ma jirċivejt 700 darba. Iva. Aħna għandna biex nonfu brida soda u tajba b'intenzjoni purissima mhux għall-premju, għall-reward li ħan nirċievu xi ħaġa allura imma fil-imħabba ta' Alla u għall-bnedmin biss. Imma Alla żgur jippremjah imma kif u meta irid Alla. Dak fi idejn Alla. Ken il-flus xi jfissru għalik u x'inhuma l-ħsibijiet tan-nies li tintaqa' magħhom? Inti ikollok ħafna nies x-xogħol tiegħek ilaqgħak ma' negozjanti. Ovvjament is-suġġett tal-flus fost in-negozjanti kultant ikun ta' priorità. ħafna ikun ta' priorità. X'inhu l-ħsibijiet tiegħek dwar dan is-suġġett? Il-ħsieb tiegħi huwa dan huwa simili ħafna li qed jgħid as well. Il-biċċa xogħol hija din illi ħafna negozjanti
il-tir ewlieni tagħhom ikun għal profit. Ħanamlu hekk, wieħed mill-ewwel raġunijiet li bniedem jibda l-business tiegħu huwa biex għax jaħseb li ħajkun jew ħatkun iżjed ħieles jew ħielsa. Għal raġunijiet li forsi jibdew jaqalaw il-flus, allura ikollhom il-flus u jista' jagħmlu ċertu affarijiet li dejjem xtaqgħu jagħmlu, jew jipprovdu għall-familja tagħhom. Jaħsbu li ħajkollhom il-flessibilità tal-ħin, kombinazzjoni qabel konna nitkellmu fuq il-ħin li nagħtu dwar fil-business tagħna jew fix-xogħol tagħna. Jaħsbu li ħajkollhom dik il-ħelsien. Però ħafna drabi jaħdem il-kontra. Għaliex? Għax jibdew jaħdmu ħafna u jibdew jagħtu ħafna ħinijiet fix-xogħol tagħhom. U jekk il-flus ma jiġux mill-ewwel jew qed idumu ftit biss jiġu, jibdew jinkwitaw ħafna fuq ix-xogħol tagħhom. Issa, il-biċċa xogħol hija din, jekk il-raġuni tiegħek tal-business ewlieni huwa biex taqla l-flus, ħafna drabi ħaddum ħafna iżjed biex taqla l-flus. Il-flus huma il-byproduct moto maniera kif inti taħseb. Issa meta ngħid moto maniera kif inti taħseb ħanorbtu ma li kienet jgħid Atif ukoll. Meta inti qed taħdem bil-qalb, meta inti tkun ġeneruż, meta inti tkun ta' qalb tajba li tgħin il-ħadd ieħor, li tkun li tkun għandna nitkellmu nies fil-business li jkunu ġentili jew ikunu mal-ħaddiema tagħhom, jafu jmorru mal-ħaddiema tagħhom. Daw kollha affarijiet li ġejjin mill-qalb. Il-biċċa xogħol hija din meta inti taħdem b'dak il-mod. Dak li qed titrasmetti fid-dinja, fl-univers, lejn Alla, dak li qed titrasmetti u bil-forsi irid jiġi lura kif kien qed jgħid, bil-forsi irid jiġi lura li huwa l-għajnjat eżatti maħħadi l-biċċa xogħol, mela jekk jien qed inkun ġeneruż ħajjiġi lura ġenerożità. Il-ġenerożità jista' jiġi mit-telf forma. Jista' jkun bniedem ikun ġeneruż miegħek, jista' jkun bniedem ikun ġentili miegħek, jista' jibdew jiġu il-business jibda jaħdem u jibda jiġu l-profitti. Issa fejn jidħol il-flus ukoll. Jiena għalija ma nara l-ebda ħaġa ħażina li bniedem jrid jaqla ħafna flus. M'hemm xejn ħażina fiha dik, assolutament. Se tagħmel bihom imbagħad u x'tixtieq u għaliex tixtieq ikollok ħafna flus u xi ħaġa oħra. Pereżempju, il-servizz li rajna ta' Mark Zuckerberg u għadna kemm jaqla flus u dal-affarijiet, jiena nniżżillu l-kappell u ngħidlu proset għax kien bniedem li kien kapaċi jagħmilha. Li ma narawx ħafna drabi illi bniedem x'qed jagħmel dawk il-flus, għax jista' jkun dan vera għandu biljuni, imma jista' jkun qed jagħmel ħafna ġid bihom ukoll dan, jista' jkun qed jagħti lill-foqra, jista' jkun qed jagħmel ħafna ġid, ħafna drabi ma narawhiex Qed jiffinanzja pereżempju riċerki. Jista' jkun hemm ħafna affarijiet li qed naraw. U wkoll irridu nifhmu wkoll li għax bniedem ikollu flus ma jitfissirx li mhuwiex spiritwali. Għax hawn min għandu ħafna flus u mhuwiex spiritwali. U nerġa' ngħidlek jiena min-naħa tiegħi ngħid ma niġġudikax. Dak huwa affarijiet tiegħu kif irid jgħix il-ħajja tiegħu sewwa. Mela hawn nies li għandhom ħafna flus u mhumiex spiritwali għax moħħhom fil-flus biss, jixtiequ l-flus biss. Pereżempju, jridu jakkwistaw. Imma again għadhom ma fehmux u għalhekk ikun hemm dik il-vojt. Ikun hemm dik il-vojt għax inti takkwesta flus, vera takkwesta, ma kemm ħadd takkwesta flus u tħossok isek ħatħossok fulfilled. M'intix ħatħossok fulfilled għal dejjem għax illum qomt u rġajt biljonarju int. Jiġifieri x'inhi l-motivazzjoni tiegħek tal-ħajja? Għalhekk jissabiħ mill-affarijiet mill-qalb għax dik hija xi ħaġa ta' kuljum eċċitat kuljum. Mela Atif jintaqa' ma' nies kuljum, ikun eċitat biex jgħinhom biex hu jħossu tajjeb. Għal-volja u nerġa' ngħidha din u ngħidha meta aħna qed nagħmlu l-ġid lil ħadd ieħor, avvolja qed nagħmlu għal ħadd ieħor. L-ewwel u qabel kollox
qed nagħmluha għalina. Ħafna nies jaħsbu li di xiġifieri, le jiena qed nagħmlu ħadd ieħor, le, inti qed tagħmlu. Għax inti meta tagħmel għal ħadd ieħor, tant ħossok tajjeb int, trid tkompli tagħmilha, isa droga. Trid tkompli tagħmilha, għax tant ħossok tajjeb, tant tkun konness malla, tkun parti minnu, illi tant ħossok tajjeb li terġa' tagħmilha. Mela issa l-iskop tal-ħajja tiegħek inbidlet, imma għax l-iskop tal-ħajja tiegħek huwa biex tagħmel ġid, biex ikollok impatt ma' ħadd ieħor, biex tgħin lil ħadd ieħor, mela l-univers Alla ħajjejnek ukoll għax ħajjiġu l-flus biex is-inti tista' tkompli għax jiena kull business nixtieq li jigawdi, għaliex nixtieq li kull business jigawdi għax jekk bniedem jew business mhux qed igawdi jew mhux qed jaqla l-flus, ma jistax ikompli. Mela hemm fejn itlu l-flus u hemm fejn jidħol għax mod jien nista' nħares li da servizz ta' Mark Zuckerberg u nista' nħares li hawn ngħid il-laħwa proset man. Vera namera dal-bniedem għax irnexxielu nagħmel. Jew nista' nħares lejla, ara dan kemm hu fortunat, jiena l-iżventurat, ara dan dak il-flus kollu x'jam bihom dak il-flus kollha għaliex mhux qed jabla. Mela issa jiena ġej minnaħa ta' bl-Ingliż envious, I'm very envious, ġelosija. Qed nħares lejha ċertu mod ta' ħudura. Mela jiena x'qed nittrażmetti issa, qed nittrażmetti l-ħudura. U kapaċi inġel il-ħadd ieħor idur kontrih u jkun aħdar ukoll. Mela issa x'ġid qed nagħmel jiena. Mela l-flus ma rridux ikunu prinċipalment għal xiex qed tgħix, jisiru ikunu byproduct tal-mod kif qed tgħix. Mela meta qed tgħix b'ċertu mod, il-flus ħajjiġu. Issa again, irridu nafdaw u jiġu meta jiġu kif qal, mhux meta qed nistennew, ngħidu rridu jaslu għada, jew bil-forsa. Kultant hemm mhux hekk immorru l-affarijiet. U għax kultant hemm lezzjonijiet li qatt irridu nitgħallmu. Iżjed u iżjed. Jiġifieri l-iskop huwa mela jiena rrid ngħix ħajja, irrid inkun kontent. Inkun kontent issa, semmejnija di kemm il-darba fil-programm. Irrid inkun kontent issa. Nagħmel l-affarijiet li nħobb nagħmel issa u jkolli kollox. Imma l-maġġoranza ta' nies qed jgħixu. Irrid ikolli biex imbagħad nagħmel, biex imbagħad inkun kontent. Kun kontent issa. Dak li għandek u koll eċitat għal dak li ġej. Għamel l-affarijiet li tixtieq tagħmel issa, tgħin lil ħadd ieħor il-business tiegħek li jkun. U jkollok kollox. Għax ikollok dik il-kontentizza, dik il-paċi f'qalbek. Diġà. Għandi dan is-servizz ħajitkellem waħdu għaliex propju u bil-mużika biss. Oġobni, interessanti ħafna kemm hu sabiħ.
kif l-ewwel ftit ħin ta' dak is-servizz lajna persuna li huwa diżabbli li beda juhu selfie bil-mobile tiegħu wara kellu dik il-karozza lussuża, ġi l-owner ġi sit il-karozza għallu ħanara x'għandek u x'ħadd bħala ritratti ma mhux biss komplimentaħ tal-li mbagħad rajna l-filmati li ħaddu ritratti ħadu miegħu. Dak huwa kindness ukoll, vuol dire ma għamel xejn speċjali, imma naħseb illi intelaw dik il-persuna u intela li ħor ukoll. Qed juża l-abbondanza tiegħu użaha l-ġid ta' ħadd ieħor. U mhux hekk biss, nista' ngarantilek li dak li ħass ġo qalbu kien jiswa ferm iżjed mill-karozza li kellu. Għatif. Iwa Karl, dak kif għal ħabib tagħna li meta xi ħadd jaqla iktar flus m'hemmx ħażin fih. U inkella naħseb huwa importanti li l-bniedem jaħdem iktar sabiex ikollu ħafna ġid. Dik il-kompetizzjoni hija importanti. Minnajra il-ħajja se tkun baqa f'ximkien. Imma lan l-importanti huwa jien irid biex nirrakkonta l-istorja li rrakkonta l-Hadis Profeta Muhammad paċi tkun miegħu li tagħtina lezzjoni li kif dawk il-flus il-bniedem għandu biex jonfu, kif għandu biex jagħmel ma' dawk il-flejjes. Li darba kien hemm xi ħadd raġel ta' qalb tajba, persuna twajba kien jimxi fid-deżert u sema xi leħen li xi ħadd jikkmanda lis-sħab biex immorru x'imkien jagħmlu xita u saqqu l-elliqi ta' dik il-persuna. Dik il-persuna twajba beda jimxi wara s-sħab u wara ftit sħab marru u waslu fuq il-muntanja, għamlu xita qawwija, imbagħad l-ilma beda jinżel fuq il-muntanja u marru fil-qeli. Kien hemm persuna kien issaqqi il-qeliqi tiegħu. Mar għandu u saħsa x'ismek. Għallu jisimni dak u dak. Imbagħad għalli għaliex saqsini dwar ismi. Għalli kont niġi fid-desert u semmejt ismek u xi ħadd ikkmanda u naħseb Alla ikkmanda lil-saħab biex imorru u jagħmlu xita għal tiegħek. Għalhekk ġejt biex naf x'qed tagħmel li Alla qed jieħu ħasieb l tiegħek u stess. Għalli jien nagħmel sena kollha naħdem u dak il-flus li jinġabar minn dak il-qeli tiegħi, dak il-frott jew xejjej dak li qed nagħmel naqashom fit-tliet parti. F'tliet kategoriji. Kategoriji. Level parti nagħti fissem Alla lil dawk in-nies li huma fil-bżonn. Jiġifieri u wieħed minn tlieta qed jaqsam bejn in-nies, bejn il-bnedmin. It-tieni parti għalli nużawhom għalija u l-familja tiegħi. U t-tielet parti ninvesti mill-ġdid fil-qiliqi għal xejjex u għal frott jew il-crops li ġejja. Għalli dak nagħmel biss. Dak li qed nagħmel. Dak nagħmel. Imma hemm lezzjoni. Hemm lezzjoni għalina. Ma kienx jagħmel xi ħaġa żgħira, hija xi ħaġa kbir biss. Kien jagħti wieħed minn tlieta fit-tri lejn Alla. Jiġifieri jekk aħna iridu biex inkunu kuntenti, nibqgħu sodisfatti, dak li Alla jagħtina nonfu biċċa kbira fuq il-bnedmin tiegħu. U dan dak li nonfu nirċievu. Kif dejjem nużaw Karl dik il-frażi li jġobna ħafna meta tirċievi tibla jdejk, meta tagħti timla qalbek. Naħseb meta nagħtu lil xi ħadd nimlew ħajjitna bil-fer, sodisfazzjon u kuntentizza.
Għalhekk hemm għalina li ma nieħux kollox għalina, ma nġabrux flus fil-banek, ma nsirux biex dinja titkellem dwarna li aħna l-aqwa persuni fid-dinja għana l-iktar flejjes. Iktar flus. Ejju, natu dak li għanna u minn fejn ġibna. Dak li il-flus il-bnidem għandu, għeddik jiġi minn għand Alla. Għax meta il-bnidem jittwiled għandu xejn fuqu u meta jittila din id-dinja ma jieħu xejn miegħu, allura dak kollu li għanna fi din id-dinja jammil barka u l-grazzja d'Alla. Għalhekk huwa importanti li naqsu minn dawk il-barkiet fisem Alla għal nies li huma fil-bżonn. Hekk naħseb dinja jsir ħafna aħjar. Jekk illum il-ġurnata naraw in-nies sinjuri, il-pajjiżi sinjuri, dak li flus għandhom, jekk ftit, mhux ngħid 1/3 of their income, anke jekk 1 out of 50 jew 100 jaqsmu u jagħtu lin-nies fuqra fid-dinja, nasib ħadd ma jibqa' fir u fil-ġu u kull ħadd se jkun fuq sqajh. Allura minn flok li dejjem nitkellmu fuq dawn l-affarijiet kemm se jkun aħjar li kull ħadd jagħti semu anke jekk għandu ftit jew ħafna għax kull qatra tod. U dan l-aħħar smejt frażi tajba ħafna li jużaw fil-Albanija li mal with brick and brick tibni platz. Kemm sabiħa. Imma żomna għala xem barra ħankun għala avukat tax-xitan. Ma barra din jgħidu imma d-dinja ġusta, għaw min għandu ħafna u għaw min verament m'għandu xejn. Xi twieġeb għal di? Id-dinja hija ġusta, il-ħajja hija ġusta. Jien nemmen li hi ġusta. Hi ġusta, kulħadd għaddej mill-azzjonijiet tagħhom, kulħadd għaddej ħanajdok mid-diffikultajiet tagħhom, xuħut minn dawk id-diffikultajiet jidhru ħafna ikbar milli nistgħu nimmaġinaw. Imma di anki Kristu qala dejjem ħajkun hemm il-foqra. Meta semmejni għadik meta Marja Magdala marret tagħmillu żejt li kien jiswa ħafna flus da żejt fuq saqajh. U qabżu qalu ma li xed tuża dak iż-żejt jiswa ħafna flus u Kristu kien qallhom dejjem ħajkun hemm il-foqra u dejjem ħajkun hemm min ħajkollu il-ġid fid-dinja. Irridu nifhmu wkoll illi again skont kif qed tħares lejn l-affarijiet. In-nies li huma ħanajdok għaddejjin minn diffikultajiet. Il-foqra, per eżempju, ħanużaw il-foqra. Again, foqra ħanitkellmu fuq flus, issa għax jista' jkunu foqra mill-flus. Però spiritualment ikunu ħanajdok aħjar minni. Brinti qed tgħid bil-maqlub ukoll hawn minnu sinjur imma fqir fil-qalb. Għaw kollox, għaw minnu sinjur u fqir fil-qalb. Għaw minnu m'għandux flus u sinjur fil-qalb. Li x'inhu l-aqwa? Għaw min għandu ħafna flus. Ma x'inhu l-aqwa? Bilanċ? Le, ma nħares. Hawn is-sinjuri li huma kuntenti. Idealment, la qegħdin f'did-dinja. Idealment la qegħdin f'did-dinja li inti tkun ħanejlek sinjuri jkollok il-flus u spiritualment tkun rikka wkoll. Għaliex, għax jekk tkun rikka spiritualment, ħatuża l-flus tiegħek fil-ġid. U kulħadd għandu dik il-kapaċità, imma il-biċċa xogħol hija illi kulħadd għaddej mill-lezzjonijiet tagħhom. Mela, bniedem fqir, ara kemm spiritualment, bniedem fqir, ara kemm qed jagħmel ġid. Ħanajdlek għaliex, issa again, mhux ma nixtieq lil ħadd ikun fqir, u ma nixtieq lil ħadd ibati, però rrid inħarsu lejha minn ħafna naħat. Mela, jekk jien biex nista' nagħti xi ħadd fqir, irrid ikun hemm xi ħadd fqir. Mela, dawn xi ħadd fqir. Lahu se nifhmek. Xi ħadd fqir li qed titini l-opportunità li nagħmel il-ġid.
Mela, għalhekk kollox huwa ċirkutont u għalhekk kollox huwa marbut. Inti qed tgħid li kieku kulħadd sinjur, għamel każ kulħadd sinjur, m'hawnx faqar fid-dinja. M'hawnx faqar fid-dinja. X'inhi s-sitwazzjoni? Ifhimni, potenzjalment m'hemmx problema ta' flus, ħanamlu hekk. Però l-ewwel nett qatt mhux se tkun. Mhux se tkun. Għax, u għem nistaw nitlu f'ħafna affarijiet, ma qatt mhux se tkun. U għalhekk titħares lej minna ħadra, jien użajt l-eżempju, ġili użajt l-eżempju, illi jien naf, immaġina jien kelli ħija, m'għandix ħija, għalhekk nista' nuża l-eżempju, u xi ħadd joqtol il-ħija. Xi ħadd joqtol il-ħija. Ma nemmenx li xi ħadd joqtol huwa xi ħaġa tajjeb, mhuwiex. Ma nemmenx li. Imma li tani l-opportunità li naħfer dal-bniedem liħor, mela li u meta naħfer ngħidu li spiritualment ħadd elevani li. Mela li tani l-opportunità biex potenzjalment naħfer. Mela dan għamel ħażin jew għamel ġid. Issa nerġa' ngħid qatt ma nistenna li xi ħadd qed noħu daqsxejn ta' estrem, qatt ma nemmen li xaħat għandu joqtol xi ħadd, però minnaħa tista' tħares li tgħid għamel xi ħaġa ħażina. Minnaħa l-oħra tista' tgħid dan tani opportunità immens biex jiena nkun iżjed viċin l-Alla. Jekk permettili. Jibsa di, Jekk permettili ngħid xi kelma għax is-sofferenzi fid-dinja huma sabiex nifmu il-kuntentizza. Jekk ma jkunux hemm sofferenzi, kif nafu x'inhu l-kuntentizza jew sodisfazzjon? Id-dlam hemm. Jekk m'hemmx ħaġa m'hemmx oħra. Iva, jekk m'hemm dlam, kif nafu li hemm id-dawl? Jekk m'hemmx mard, kif napprezzaw is-saħħa? L-istess mod il-fqar hemm sabiex aħna napprezzaw il-barkiet ta' Alla. Jien qed ngħid imma xiex mhux bil-maqlub. Għaliex mhuwiex? Għaliex dak ġifti. Naħseb għax il-bniedem sissa u onestament ngħidlek din qed tinqeleb bil-mod il-mod. Sissa l-bniedem m'għandunax illi qatt hemm nies li jixtiequ jaħtfu. Jibżaw illi jekk ma jkollhomx u rridu il-poter, jaħsbu li bija għandhom il-poter. Naħseb dak li għattajt huwa minnu, u forsi li nitlu fija di, illi isu mit-tieni gwerra dinija, nitkellmu minn hemm 70 sena ilu, il-bnedem beda jerġa' jiżviluppa lilu nnifsu. Isu fis-sebgħinijiet, tmeninijiet u anki wkoll fid-disajnijiet, il-bnedem rid il-flus. Naħseb kellu kilba l-flus biex jgħix tajjeb, biex jgħix aħjar. Però nħoss li f'daw l-aħħar snin b'mod partikolari, llum qegħdin naraw il-ħajja minn aspett differenti. Fil-fatt anki wkoll kif konna naħsbu il-ħsibijiet tal-bniedem inbidlu ħafna, anki wkoll kif konna naħsbu fuq suġġetti kontroversjali. Llum sirna nirraġunawhom isu iżjed għalkemm għal ċertu nista' ċertu età jgħidu isma' id-dinja nbidlet taħt fuq. Le, naħseb illum sirna naħsbu daqsxejn differenti u biex nibqgħu mal-kwistjoni tal-flus. Illum issib nies u ħafna minnkom li qegħdin issegwuna li tgħidu isma' aħna din ngħixu tajjeb imma nismajnija kemm il-darba, imma rridu kwalità ta' ħajja aħjar. Wordi il-well-being tagħna nixtiequ li tkun aħjar. Mhux neċessarjament biex ikollok il-well-being tajba, il-kwalità tal-ħajja tiegħek aħjar huma biss il-flus. ħafna nies din jgħidu għadi, thank you. U ma rridx immorru politikament għax mhux is-sezzjoni tagħna, imma pereżempju n-nies ma interessaħhomx milli rċevew flus id-dar ċekk ta' riveżjoni tat-taxxa lura u allura dawru fehmthom u qalu sma' ħanivvutaw it-Talju ħanivvutaw lill-oħrajn. Għaliex illum in-nies qed tqies il-kwalità tal-ħajja, jiena l-environment tiegħi kif qed tifhmu l-punt, voldi li l-kilba l-flus
Tider illi qed tonqos imma tinħarsu iktar lejn kif nistgħu ngħixu b'kuntentizza u naħseb li anke dek li ngħinu l-ħadd ieħor. Ma din importanti li ma naslux f'punt li ngħidu trid tkun ħaġa jew oħra. Jista' jkun kollox. Bniedem jista' ikollu kollox. Vera ċirkustanzi varjaw. Jista' jkollok kollox? Ma jistax. Skont x'inhu ma kollox għalik. Eżatti, il-bniedem differenti. U m'hemm xejn kif qala tif ukoll. Dik l-ambizzjoni, dik hija natura tal-bniedem li nixtiequ naslu punt ieħor. Però, u nerġa' niġu lura għal di, Karl, semmejnija kemm il-darba, ma nkunux marbutin magħha. Rrid nasal f'punt jiena li biha din jew mingħajrha kollox li huwa tad-dinja. Kollox li huwa tad-dinja. Ġifieri Mark Zuckerberg, pereżempju, nuża l-eżempju Mark Zuckerberg, l-identità tiegħu hija marbut ħafna ma' Facebook, mal-businesses tiegħu. Marbut ħafna. Issa ma nafx qed jagħmel hu għall-spiritwalità tiegħu, għall-detachment tiegħu biex meta għax jista' jkun għada kollox ikun telaq, jiġi xi Mart. U f'daqqa waħda m'hemm xejn iżjed importanti issa f'daqqa waħda. Jista' jkollok l-aqwa business tad-dinja, imma f'daqqa waħda għandek jew jinqala xi ħaġa xi Mart fil-familja u tittieħu ħsieb hekk. U issa ġifieri din ir-rabta li għandna mal-affarijiet li huwa tad-dinja, meta nitgħallmu illi ma jkun ma nintrabtu xejn magħha. Illum għandi karozza, għada m'għandix. Ma ġara xejn. Jekk nista' nasal f'punt li ma ġara xejn, tibżax jerġa' jiġi. Ġiet hemm kemm trid. Dalli qed tgħid, ovvjament bħalma jafu ħafna fi Florida urigani li erdu parti sostanzjali minn Florida, urigani ieħor li għamel ħafna u ħafna ħsara, propju l-ġimgħa li għaddiet, djar, diżastru insomma. Però kien hemm persuna qal ma jimpurtax, nerġa' nibda mill-ġdid. U ħadd pjaċir il-dar fuq il-familja tiegħu għallhom darba kellna dik. Tibżawx, ejja nerġgħu naħdmu flimkien ħalli jerġa' jkollna dik. Ma l-aqwa li għandi lilkom għallhom bikkik. Eżatti, ma taf li importanti għax min inti mhuwiex il-business tiegħek, mhux id-dar tiegħek. Min inti għaw ġew. Għandek kollox. Diġà għandek kollox, għandna niġu fid-dinja diġà b'kollox. Bħala tfal nibdew nitalmu, sfortunatament, ħafna mill-adulti jibdew jgħallmu l-tfal affarijiet li ħajħodhom flok joħodhom iżjed viċin il-qalb tagħhom, kultant joħodhom iżjed il-bot. Però kif qed tgħid inti qed jinbidel l-affarijiet, ħanaraw bil-mod il-mod. Ix-shift illi qed nerġgħu narfu li l-qalb huwa kollox. Qed nerġgħu narfu għadi li l-qalb huwa kollox. Għax kif qed ngħidlek jekk jiena noħroġ barra issa u ma nsibx il-karozza waqgħet id-dinja tiegħi, nieħu pjaċir, le, probabbli dak il-ħin u x'naf jiena, imma waqgħet id-dinja, le. Jekk u ħaniftehmu biex nitalmu dil-biċċa xogħol, trid tipprattikah. U kultant affarijiet sempliċi ħasra daħħal il xi ħadd tieħu pjaċir konverzazzjoni ma' xi ħadd toħodlu bideħ, toħodla bideħ, tajt ċajta, tajt li ma neħdux il-ħajja daqshekk bis-serjetà. Daqshekk bis-serjetà. Di li ma norbtux l-affarijiet materjali tad-dinja magħna, anki l-Quran imqaddes isemmiha illi tpoġġix l-affarijiet li huma materjali il-fuq minn Alla u ġvera. Mela Karl, dak li tajid jien nemmen li l-Quran imqaddes fil-level 18 kapitlu tiegħu fil-bidunet qed jitkellem fuq dan is-suġġett li l-bniedem għandu biex jonfu f'isem Alla. U qal li meta l-bniedem jonfu f'isem Alla se jkollu ħafna u ħafna serħan ta' moħħ.
Di interessanti edha li l-bniedem jonfoq il-flus fi Alla. Fisem Alla. U għaliex il-Kuran jgħid li inti ħajkollok linja gwida ta' fejn inti ħatonfoq ġidek. Iva, għax hemm ukoll jekk pereżempju nonfu fismi, hemm possibbli għada jew pitada ngħid il-persuna dak il-ħin tajtlek xi ħaġa, jiġifieri nista' nitkellem, jew meta nagħti li ħaddieħor jagħmilni arroganti, egoisti, jien persuna li dejjem nagħti. Le, meta nagħti fis-sem Alla li Alla tani 100 euro u minn dak qed nonfu 10 jew 5 jew 6 fis-sem Alla lil ħaddieħor. Meta nagħti fis-sem Alla dan il-flus, dan il-infiq ma jagħmilni arroganti u lanqas għada jupitada nitkellem dik il-persuna u ngħidla li jien tajtlek. Le, Alla tatlek, Alla dak il-flus kien minn għand Alla u tajtlek fismu għax dak huwa tiegħu. Għalhekk ħafna drabi, Karl, aħna l-bnedmin xi darba naraw tazza nofs mimlija jew nofs vojta. Imma ħafna drabi aħna ma nasbux għal dawk in-nies li japprezzaw għall-inqas għandhom tazza. Allura naraw nofs mimlija jew nofs vojta, imma aħjar ħaġa li napprezzaw għall-inqas għandna tazza wkoll tazza. Hemm persuna li anke ma jgħidux tazza. Jiġifieri jekk il-bniedem jixti biex japprezza hemm illuf tal-affarijiet fil-ħajja normali tagħna li napprezzaw. Imma jekk il-bniedem ma jridx biex japprezza, anke jekk ikollu teżor bħal-muntanja, dejjem se jkollu bżonn iżjed u iżjed. Hekk pereżempju inti semmejt il-well-being, il-kwalità ta' ħajja. X'inhu l-kwalità? Naħseb dan ukoll għal kull persuna il-kwalità ta' ħajja fisser differenti. Imma jekk nidlu fid-dettall meta naraw l-istorja tal-bniedem, meta naqraw is-soċjetà, għax ħafna drabi naqraw kotba imma ma naqrawx il-bniedem. Huwa importanti li naqraw il-bniedem ukoll, is-soċjetà tagħna, in-nies ta' madwarna. Naħseb il-konklużjoni sa jkun jekk għandi saħħa, jekk għandi familja, jekk għandi araba, ħabib, naħseb għandi kollox, għandi dinja. Imma jekk Community. Għax jekk m'għandix dawk in-nies madwari, jekk m'għandix saħħa, allura x'għandi? Sar studio wkoll li nafu li min jgħix f'komunità u għandu komunità ta' nies ħaniftehmu, ġifieri għandhom is-support bej familja, ħbieb jgħixu iżjed. Nafu għadin. Jgħixu iżjed u anke dan l-aħħar kitib l-artiklu ma dderx sissa imma fit-Times se jidher fil-ġranet li ġejjin. Hemm kitibt u dwar riċerka li hemm jgħidu li meta l-bniedem ikun jagħti iktar u iktar il-ħaddieħor jgħin u jħoss ħafna firħan u ħafna kuntentizza u dak ukoll ikkabbar lil persuna fiżikament u anke ikollu il-bod mentalment, fiżikament, emozjonalment. Għax illum il-ġurnata Karl, minħabba il-flus jew materjaliżmu, kemm hemm nies ibatu minn saħħa mentali. U dak li tilbes naħseb dik hija minħabba ukoll li ejju inxerdu. Tajtni. Meta tagħti, tinsix, meta inti tagħti għetejn il-ħadd ieħor, m'għandekx ħin biex tkun m'għandekx ħin biex tkun depressed, m'għandekx ħin biex tkun imdejjaq, għax għetejn il-ħadd ieħor tant qed tħossok tajjeb, għaz biss taħseb fuqha l-biċċa xogħol u rrid inżid ukoll li naf li qed nitkellmu fuq il-flus u li nagħtu parti mill-flus għal ġid ta' ħadd ieħor f'isem Alla kif jgħid attiv. Imma ma ninsewx ukoll illi aħna nistgħu nagħtu wkoll bl-atteġġament tagħna meta nkunu madwar nies
jew qed ninteraktjaw man-nies. Yeah, mum. Bil-imġiba tagħna qed nagħtu. M'hemmx għalfejn timla Qed lil nagħtu. ħadd ieħor Il-ħin tagħna. Mela, mill-ħin li tagħna nisma' nistgħu nagħtu hekk ukoll. Fimt? Ġifieri hemm ħafna modi għal volja inti forsi ħanajdu hekk ma jkollokx ħafna flus ġid xtati, però għandek affarijiet oħrajn ukoll li xtati li huwa xorta huwa l-istess ħaġa u nixtieq insemmi hawnhekk ukoll li jiena nemmen ukoll. Onestament din, issa kultant il-medja jpinġuha mod ieħor u differenti u nasbu li di d-dinja hija dinja kifra. Spiċċat. Imma l-biċċa xogħol hija din, jiena nemmen li l-maġġoranza tan-nies huma nies twajbin, il-maġġoranza tan-nies huma twajbin. Nieħdu eżempju għaw Malta biss. Again, kemm il-Kummissjoni kont nitkellem ma' xi ħadd l-aħħar, kemm il-darba naraw xi tip ta' maratona fuq it-television biex niġbru għal xi ħaġa jew xi ħaġa oħra. U huma ta' spiss. Għamilna sajf sħiħ kull weekend. Huma ta' spiss. U flus kbar. U flus kbar u dejjem in-nies jagħtu. Issa l-intenzjoni tal-bniedem meta jagħti nemmen li maġġoranza ta' nies jagħtu għax verament jixtiequ l-ġid fid-dinja. Dak U l-frażi li ftit minn il-ħafna tapplika għal Karl, dak li semmi għad tal-aħħar sar il-ħin. dan l-aħħar ukoll kitibt l-artiklu għax ġiena persuna dejjem naħseb ħafna u dejjem nikteb suġġetti li jolqtu lil bniedem. Dan kitibt dan l-aħħar li hemm iktar tajjeb jew ħażin fid-dinja. U hemm iktar tajjeb fid-dinja. Jekk se jkun iktar, pereżempju, jekk il-bniedem għattajt eżempju, jekk il-bniedem sera xi ħaġa, iva, huwa sera hija ħażin. Imma min jaf kemm jagħmel ġid mal-ġenituri tiegħu, mal-ġirien, mal-nies li huma fil-bżonn, kemm huwa persuna li dejjem jitbissem u jagħti ħin lin-nies li fil-bżonn. Allura hemm ħafna varjati il-bniedem jekk irid jista' jagħmel ħafna mirakli. Karl, jien darba naħseb semmejt qabel ukoll, jien kont niġi mill-iskola ma' tifla tiegħi u konna nitkellmu f'ħafna affarijiet u konna nitkellmu fuq xi ħaġa partikolari u kien jiswa ħafna, ma nafx x'inhi. U qalet, papa, għandek il-flus daqshekk għatla jien, sinjur vis. Għalet iva, imma int sinjur bil-valuri. Naħseb għanna bżon, id-dinja għandha bżon biex inkunu sinjuri fil-valuri tagħna. Bil-valuri u virtujiet u fil-moralità. Naħseb dinja l-aħjar ħaġa jekk kulħadd flus ma jagħmel jekk għandna miljuni u jekk għandna 100 euro. Ma jagħmel differenza jekk aħna inkunu insiru sinjuri bil-valuri. Naħseb il-messaġġ Karl tiegħi illum għal semija tagħna li ejju nippruvaw mill-aħjar tagħna li nkunu sinjuri bil-valuri. Bil-valuri. Semmejtuha intom ukoll di x'għandi bikom. Jien ukoll ngħidilkom x'għandi bikom, inħossni onorat illi għandi żewġ tieħbi bħalkom, bħalek Ken u bħalek Atif. Għandi dinja bikom u dan huwa diskors li għandna ngħidu lil xulxin, għandi dinja bik. Jien għandi dinja bikom li segwuna għaliex naf illi bis-saħħa tagħkom dan l-istazzjon ikun jista' jibqa' jagħmel dawn it-tip ta' sessjonijiet. B'differenza għaliex l-għana ewlieni tagħna u li nkomplu nkattru l-ġid li mħabba l-kompassjoni, l-għajnuna, illi aħna nkunu sensittivi għal xulxin, li ngħinu l-xulxin kif nistgħu bil-mod li nistgħu. U naħseb illi dik li qed tagħmilna li jenna bħala stazzjon. L-aħħar ħaġa ma ninsa. Bil-qalb kollha, ma rridx nagħlaq qabel. Għax kien il-birthday ta' missieri fid-9 ta' Ottubru, nixtieq insellimlu minn hawn. Għala 86 sena l-lum. Alla jbierek. U għandek dinja bieħ. U għandi dinja bieħ, eżatt, ispirazzjoni immens. U l-mama tijak? Carminaha, u kol. U l-papa xismu? Albert. Albert. Happy birthday, Albert.
u jalla tgawdi dik il-ġurnata tkompli tgawdi dawn il-ġranet li ġejjin flimkien mal-familja. Grazzi, sinjuri. Pjaċir tiegħi dejjem. Mulej ma'kom. Sinjuri, grazzi li għattu seguna b'għaw hemmhekk ħankomplu nagħmlu aktar ġid b'aktar sezzjonijiet waqt il-programm F Living Show.